Dun Gorg Grima, Qassis Ghawdxi, li kellu viżjoni. Dik il-viżjoni li jgħin nies batuti, jagħmilhom ferħanin, kuntenti u jekk jista' jkun aħjar minnu. Dun Gorg ħalaq moviment sħiħ, moviment bl-isem Ġesu fil-proxmu. Dun Gorg li llum m'għadux magħna, bagħat għalih il-mulej. Dun Gorg kien ilu jiltaqa' mal-mulej permezz ta' dawk il-persuni li jiltaqa' magħhom matul il-missjoni tiegħu. Inti tafu lil Dun Gorg? Smajt xi darba jew oħra bih? Imma min xi xadda u ma' min iltaqa' ma tafx. Mela ejja u isma' wara l-istorja tiegħu fil-musical Dun Gorg li se jsir fit-8 u d-9 ta' Frar ġewwa t-Teatru tal-Oratorju Don Bosco. Ejja u fl-istess ħin tkun qed tgħin l-istess moviment Ġesu fil-proxmu. Grazzi.